Investiment ta' 125,000 euro kofinanzjati minn fondi Ewropej se jara aktar riċerka fil-programm Y-Assist immexxi mill Malta Trust Foundation. Il-programm beda fl-2017 u joffri għajnuna lil ommijiet u tfal żgħar li tvarja minn servizzi ta' edukazzjoni sanki tipprovdi saqaf fuq ras dawn l-individwi meqjusa bħala vulnerabbli minħabba l-isfidi li jkunu għaddejjin minnhom. Permezz tal-fondi mogħtija din is-sena se ssir aktar riċerka fuq ħiliet u edukazzjoni għal dawn il-persuni li għaddu minn sfidi soċjali u ekonomiċi. Il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca, li hija chairperson tal-Fondazzjoni, spjegat kif se jindusaw dawn il-fondi. Bis-saħħa ta' dal-funding se nkunu nistgħu mhux biss nagħtu training lil min jaħdem ma' dawn in-nisa u tfal imma wkoll ħaninvestu fil-iżvilupp tal-ħiliet tal-ommijiet imma wkoll investiment fit-tfal. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzot Soppardi saħaq dwar l-importanza li fondi bħal dawn jintużaw bl-aqwa mod anki f'inizjattivi soċjali. Bħalissa għaddejja konsultazzjoni fuq il-programm tal-fondi YSF Plus fejn qegħdin nilqgħu suġġerimenti u qegħdin nisimgħu fuq dokument ta' konsultazzjoni li ppubblikajna għal dak fl-ippjanar ta' 193 miljun euro għall-ISF Plus għas-7 snin li ġejjin. Din il-ħidma qed issir b'kollaborazzjoni ma' Life Charity UK li hija organizzazzjoni li taħdem fir-Renju Unit f'dan il-qasam.